Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost the way. Il-jum tal-ġimgħa l-kbira fil-liturġija tal-Knisja huwa jum uniku. Huwa l-jum li fih ma tiġix iċċelebrata l-Ewkaristija. Nidħlu f'silenzju. U jekk il-bieraħ rriflettejna fuq il-jum tal-imħabba, illum nirriflettu fuq il-jum tal-fidi. Il-fokus tagħna minn ġol Ewkaristija illum tgħaddi għaċ-ċentru tal-liturġija li huwa s-salib ta' Ġesu. Kien propju f'jum fis-7 ta' April tas-sena 30 fejn il-mulej Ġesu storikament għadda minn dan il-passaġġ mill-mewt għal ħajja tiegħu. U fil-liturġija li aħna qegħdin nirriflettu fuqha u qed nitlu fil-font anke tas-sinjali li daħluna fil-font tal-misteru, aħna msejħin mhux biex niċċelebraw il-mewt storika ta' Ġesu biss. Ma fil-liturġija tissejjaħ il-mewt glorjuża ta' Ġesu. Mhijiex biss ir-realtà storika li ġrat, imma r-realtà spiritwali li sal-lum aħna naqtaw mill-frott tagħha. Is-siġra tal-ħajja kif issejħilha il-Knisja, is-siġra tas-salib li minna inqata' il-frott tas-salvazzjoni tagħna. Il-jum tal-lum jekk il-bieraħ ħadna fiċ-ċenaklu, illum joħodna fil-Golgota, il-barra mill-belt. Huwa jum tal-fidi u l-kulur huwa l-aħmar. Mhux l-iswed, mhux id-dwejja, imma hija l-jum tal-imħabba li tirbaħ fuq il-mewt, il-jum tax-xhieda tal-martri il-kbir tal-mulej Ġesu. Propju il-Knisja tkun fiskiet u l-liturġija tibda bla mużika, bla kant. Fil-fatt hemm żewġ modi kif inħarsu lejn dan il-jum fil-liturġija jew bħala il-patire, is-sagrifiċċju, id-batija ta' Ġesu, jew inkella bħala il-passare, il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja li jseħħ propju fuq l-ewda tas-salib. Is-sbuħija ta' dan il-jum huwa li l-Knisja kollha fid-dinja kollha fit-tlieta ta' wara nofsinhar tinġabar flimkien. Huwa tikka jum partikolari u ħin stramp it-tlieta ta' wara nofsinhar biex fih tiġi ċċelebrata liturġija. Imma lina li nemmnu dak il-ħin huwa l-jum tal-imħabba huwa l-ħin li Kristu taħajtu għalina. U l-Knisja tinġabar flimkien fis-silenzju. U l-liturġija tibda f'silenzju u vojt, l-artal vojt, it-tabernaklu vojt, il-lambone vojt, il-battisteri vojti, dan il-vojt, dan il-nuqqas ta' ħajja, il-ġisem ta' Kristu eri. U l-ewwel ġest li għandna qudiemna li huwa ġest qawwi u jitkellem minnu nnifsu huma il-presbiteri li xejn jitlu ġol Knisja jipprostraw ruhom mal-art. Hija ġest li jintuża fl-ordinazzjoni u jintuża f'mumenti oħra fl-liturġija mill-iktar partikolari bħal professjoni li juri l-umiltà estrema quddiem dan il-misteru kbir. L-unika kelma li nistgħu nagħmlu huwa silenzju. Quddiem dan il-misteru kbir, l-attitudni anka il-body language tal-Knisja hija prostrati mal-art tal-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għax huwa Alla tagħna u aħna il-poplu tal-mera tiegħu, in-naġġ tiegħu. Dan huwa sinjal qawwi penitenzjali li jitkisser bil-kelma. Il-liturġija tal-kelma llum tieħu is-sopravivenza. Il-qari llum l-ewwel qari huwa l-qari mill-profeta Iżajija li jitkellem fuq il-qaddej ta' Jaħweh. Dan il-qaddej li dan il-qari partikolari għall-ewwel insara u għall-insara ta' kull żmien isir iċ-ċavetta biex bija nifhmu l-ottika li bija naraw il-passjoni ta' Ġesu. Il-qaddej tiegħi li fih qalbi strieħet ma jgħajjatx ma jollix leħnu. Dan il-qaddej li juħu fuq il-mart tagħna tabba bin-nuket tagħna. Dan il-qaddej ta' Jaħweh li fih l-ewwel insara raw iċ-ċavetta interpretattiva tal-passjoni.
Imbagħad għandna li San Pawl li jitkellem fuq il-kenosi, fuq il-mulej li jibatta lilu nnifsu u li kellu natura ta' Alla li ma qatx istiegħu li kien daqsalla imma ċekke minn kollox ħa natura tal-sir sar jixbaħ il-bnedmin der bħala bniedem u salla fuq is-salib. U għallu li ħsas mewwiet u żejnu fuq l-isem li hu fuq kull isem. Aħna llum nimmeditaw din ir-realtà profonda Alla li huwa il-ħajja imut. Jidħol fil-mewt, isir katavru. Imbagħad jiġi proklamat il-Vanġelu li bħal kull ġimgħa kbira jintuża dejjem il-Vanġelu skont San Ġwan. Li mal-ewwel jurina l-perspettiva l-oħra tal-passjoni. Jekk is-sinottiċi juruna l-perspettiva umana ta' Ġesu, il-Vanġelu ta' San Ġwan isu jagħmel X-ray u jdaħħalna fil-profondità ta' dak li hu Ġesu, dak li minn fuq is-salib fil-mewt glorjuża tiegħu, fis-sija tiegħu jagħti l-aħħar ħaġa li seta' jagħti. Ġesu skont San Ġwan ġie biex jagħti l-ħajja u l-ħajja fil-midja tagħha, di l-ħajja li tiha fit-tixtakana, di l-ħajja li tiha lis-Sammaritana, lil Nikodemu, di l-ħajja li tiha lil-Lami, di l-ħajja li tiha lil-Lażru li ħarġu minn ġol qabar. Għal dawn il-ġimgħat aħna riflettejna ħafna speċjalment din is-sena fuq il-Vanġelu ta' San Ġwan li Kristu ġie biex jagħtina kollox, jagħtina kelmtu, jagħtina ħajtu, jagħtina l-maħaj, jagħtina l-Ewkaristija, jagħtina lill-Ommu Marija ta' is-salib, imma l-aħħar ħaġa li jagħti hija l-iktar ħaġa importanti li jirċievi n-nisrani. Fl-aħħar huwa jagħti l-Ispirtu tiegħu, il-pnewma. U din hija rigal kbir li joħroġ minn fuq is-salib. San Ġwan jgħidilna, minflok jgħidilna Ġesu miet, jgħidilna ta' ruħu. Tana l-aqwa rigal l-Ispirtu tiegħu b'kustat miftuħ li l-qaddisin tal-Knisja mal-ewwel fehmu li dik hija l-qalb ta' Alla li demm u ilma li tirrevela ruħha fil-mamudija u fl-Ewkaristija, fil-misteri, fis-sagramenti, fit-twelid il-ġdid. Dan huwa Vanġelu mill-iktar importanti li anke l-poplu jista' jipparteċipa. Aħna ħafna drabi ngħidu salbu u menti oħra ngħidu jien ma nafx fuq min qed titkellem. Dan hu l-Vanġelu li aħna msejħin mhux biss biex nisimgħuh jiġi proklamat, imma biex nidħlu fih u nwieġbu bil-fidi. Wara din il-liturġija tal-kelma, il-climax tagħha jagħlaq bit-talba tal-interċessjoni. Illum differenti mill-ġranet l-oħra. Qudiem it-tron tal-grazzja, qudiem il-mulej li ta' ħajtu għalina, il-Knisja, il-komunità li temmen miġbura fl-imkien tinterċedi. Din hija waħda mill-iktar attitudnijiet sbieħ li jista' jagħmel nisrani. Dal-aħħar rajna lil Papa Francesco fil-liturġija li jagħmel jinterċedi, jitlob għad-dinja quddiem is-salib. U allura l-komunità kollha miġbura tagħmel interċessjoni, titlob għal areas differenti, għal Knisja, għal min mġarrab, għal min imexxi l-pajjiżi, għal katekumeni, għal dawk li ma jemmnux fi Kristu. Hekk illum nagħmlu din it-talba speċjali. U aħna wkoll ninaqdu spiritwalment biex ninterċedu. Biex aħna wkoll tasalanna dik it-talba profonda tal-ħallil li llum fil-liturġiji kollha, sew tal-vant u sew tal-punent, issir it-talba fuq il-fom ta' dawk kollha li jemnu, it-talba tal-ħallil li ddur lejn Ġesu u jgħidlu Ġesu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Aħna llum imsejħin li bħal dan il-ħallil aħna wkoll nagħmlu din l-interċessjoni, inresqu din it-talba. Għax in-nisrani f'qalbu ma jitlobx biss għalih innifsu. Imma aħna imsejħin li nitolbu għall-oħrajn għax aħna nafu dak li qal Ġesu li meta hu jintrafal fuq mill-art huwa jiġbed il-bnedmin kollha lejh. L-aħħar realtà li ħan nirriflettu fuqha f'din il-liturġija profonda u antika tal-Knisja u li kienet dejjem iċċelebrata f'dan il-jum tal-ġimgħa l-kbira hija l-adorazzjoni tas-salib. Qudiemna qisu s-siġra tal-ħajja f'nofs l-Eden jitfaċċa s-salib. L-insara illum huwa mitlubin li jadurawh f'qalbhom u jadurawh ukoll b'ġest partikulari. Kważi hija l-unika darba li niġu mitlubin li aħna wkoll nagħtu bewsa lil din l-ikona ta' Ġesu, is-salib ta' Ġesu,
dan iċ-ċentru tad-dinja, dil-kalamita li tiġbed lil kulħadd. Salib jibqa' dejjem skandlu. Bħalissa dejjem minn ħafna tbatija ħafna nies meta tisma' n-numri ta' mwiet, nies morda, nies imbeżżajn, nies anzjani imċaħdin mit-tannieqa u mill-preżenza ta' nies li nħobbu, hekk is-salib dejjem joħloq skandlu. Dejjem joħloq ostaklu biex bniedem jasal għand Alla. U allura llum fl-liturġija mill-iktar sabiħa imlibbes bl-aħmar il-kulur tal-imħabba, is-salib jinkixef bil-mod fl-assembleja liturġika, fl-liturġija mill-iktar profonda. Is-salib jieħu 3 momenti, bħalma jieħu 3 momenti blandun l-għada fil-lejl qaddis tal-Eid biex jiġi ppreżentat lil komunità miġbura biex jintwera bħala l-ewda li fuqha ġie msallab is-Salvatur tad-dinja. U għal dan il-ġest partikolari dejjem hemm kxif tas-salib. Is-salib jiġi motti. Għalfejn? Ħafna nies jarawh dan u ma jifhmux għalfejn u għalhekk qed nippruvaw nispjegaw daw is-sinjali. Kull meta f'ħajtek jiġi salib, kull meta f'ħajtek jiġi marda, kull meta f'ħajtek jiġu relazzjonijiet li tkissru, kull meta f'ħajtek jiġu ċirkustanzi li inti ma tixtieqhomx u qatt ma stedinthom li jkunu parti minn ħajtek, dejjem jiġi motti. Dejjem jiġi bħala misteru, dejjem jiġi bħala realtà li inti ma tistax tifhem, ma tafx hemm moħbija ġo fih. U allura l-ewwel li jiġi ppreżentat huwa l-ewda tas-salib, l-injama, id-tbatija, is-sinjal ta' kundanna ta' dak li ma kienx jistħoqlu. U aħna nadurawh. Aħna naċċettawh. Aħna bil-mod nagħmlu pass biex nidħlu tikka fil-preżenza tiegħu. Imbagħad hemm it-tieni mument fejn jikkixef l-id tas-salib. Id-driegħ ta' Alla ma qsarx. Id il-mulejja qawwija, l-leminija tal-mulejja għamlet ħwejjeġ tal-għaġeb. Ma mmuċ ma ngħix u nxanda l-lemejjel tal-mulej. Alla li ħajjejnek, Alla li jipprovdilek l-għajnuna li jdik idejk. U aħna bħala komunità nisranija f'din il-mixja simbolika imma li għalina titlob mixja spiritwali, nindunaw li fid-tbatija tagħna maħniex waħedna. U llum dan il-jum għażiż, kull min għaddej mid-tbatija żgur jekk jemmen qatt ma jkun waħdu. Imbagħad hemm l-ikbar misteru, hemm l-ikbar sorpriża. X'in jinkixef is-salib totalment u jiġi ppreżentat lill-assembleja liturġika waqt il-liturġija, in-nisrani f'dan is-salib jara persuna, anzi jirrealizza li hemm wiċċ. U dan il-wiċċ li jħares lih fil-fatt islaleb l-antiki u slikoni, normalment il-wiċċ Ġesu dejjem ħaj, Ġesu dejjem ħares lejk, għax in-nisrani biex jifhem id-tbatija għandu bżonn jara il-wiċċ ta' Alla. Għandu bżonn, aħna għandna bżonn xi ħadd li jħares lejna bl-imħabba u jħenna lina, xi ħadd li jinterċedi, xi ħadd li nisimgħu ġrajja li qatt ma semmet bħala. Kif intqal fl-ewwel qari. L-ikona tas-salib, l-immaġni tas-salib, issir l-ikona per eċċellenza. Iktar ma jiġi rrivelat il-misteru tas-salib min kastik u min kundanna isir opportunità. Isir realtà li fiha kull bniedem jista' iħobb. U allura hawnhekk għandna żbuħija l-kollox differenti. Jekk aħna ninsistu ħafna li waħda mill-affarijiet li ngħidu lil mulej li jattirana lejh hija żbuħija, illum m'għandniex żbuħija estetika, anzi l-Bibja tgħid li la kien fi ħsura u laqgħa ġmiel biex inħarsu lejh. Imma għandna żbuħija tal-bniedem fil-qalba, fin-nudità tiegħu, l-isbaħ ħaġa li jista' jagħmel il-bniedem u din hija morija fuq is-salib. Kif jgħidu George Preka, is-salib isir il-ktieb il-kbir li jikxef il-qalb ta' Alla, juri li jurraj vera li jagħti ħajtu dak li qal f'kapitlu 10 ta' San Ġwan iseħħ f'Ġesu. Meta jagħmel din il-kelma ħajja blotja tal-ħajja tiegħu fl-ikoni antiki, is-salib kienu jpinġuh forma ta' ċavetta. Is-salib minflok isir ostaklu, skandlu, isir ċavetta jiftħilna misteru, idaħħalna f'realtà ikbar minna. Propju
Il-mulej Ġesu li jagħti lilu nnifsu, jagħti kull ma għandu għalina, aħna quddiem din l-imħabba l-unika ħaġa nistgħu nagħmlu hija li nersqu bil-fidi u nagħmlu dan il-ġest li titlobna li nagħmlu liturġija imbusuh. U ma nbusux biss is-salib ta' Ġesu, ma nbusux biss il-misteru li ġie rrivelat lilna, imma kull nisrani ibus u janna is-salib tiegħu, l-istorja tiegħu. Jiena rrid nagħti isem lil dan is-salib, lil din ir-realtà f'ħajti li jien ma ridtiex imma li lili qiegħda ssalvani. Fil-fatt, fil-Knisja Orjentali, il-kwotazzjoni prinċipali li jgħidu hija din għamelu mulej Alla tiegħi li l-bewsa tiegħi ma tkunx bħal dik ta' Ġuda, iżda bħal dik ta' Marija f'riġlejk. Dan il-ħin il-Knisja Orjentali tippreżenta is-seba' kelmiet ta' Ġesu. Daw l-aħħar 7 kelmiet li huma l-aħħar 7 xewqat ta' Ġesu li fihom hemm il-proċess kollu ta' ħajja mogħtija fl-imħabba. U wara li jiġi ivvenerat is-salib b'mod personali minn kull wieħed bħalma nitilgħu qarbin, bħalma bdejna ir-randan b'mod personali wieħed immarkati bis-sinjal tas-salib bl-irmiet immarkati u ġejna mogħtija l-kelma indem u emmen, is-salib issa jsir iċ-ċentru tal-liturġija, jitpoġġa fin-nofs, jola l fuq u jiġi inċensat, jiġi glorifikat, jiġi kantat. Das-salib tas-Salvatur li aħna permezz tiegħu sibna is-salvazzjoni. Is-siġra titpoġġa fin-nofs biex kulħadd jista' jara u jista' jaqta' dan il-frott minn dan is-salib li hija l-maħfra tad-dnubiet. Illum tkun miegħi il-ġenna, missier aħfrilhom ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mara, dan huwa ibnek, din hija ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu joħodha għandu. Alla tiegħi għalfejn tlaqtni. Missier jinnerħi ruħi f'idejk. Kollox mitmum u ta' ruħu. Iċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija tal-lum tibda fis-silenzju u tispiċċa fis-silenzju. In-nisrani joħroġ mill-Knisja bil-kwiet. Is-saċerdot jagħmel talba ma jagħtix il-barka. Illum il-Knisja ddaħħalna fis-sara, fl-istennija, f'dal-mument ta' Kristu li miet. Imma lina il-mewt tiegħu hija l-qawmin tagħna. Il-missjoni prinċipali ta' Kristu Ġesu kienet li jippenetra bl-imħabba tiegħu id-dalma tal-lejl fil-post tan-nuqqas totali tal-imħabba. L-abbiss jinfetaħ għal-mument biex jidħol fih id-daw tal-qawmien u l-infern isir knisja, il-post tal-preżenza tagħna. Always